Kuntenta ħafna li ltqajt miegħek. Imissa se jiddispjaċini li ltqajna lix probabbli mhux se nkun nista' nerġa' narak sakemm ma terġax tkun stazzjonata u jew niġi hemm jien. Danu sentiment li bosta ġbejbit Maltin kienu jesprimu fitra lil xi fizzja l-Ingliż li wara li jkunu laqgħuh mhux biss f'pajjiżhom imma f'qalbhom ikun se jirritorna pajjiżu. Waħda minnhom kienet l-ewwel President Mara ta' Malta, Agata Barbara, kif illum jikxfu tliet ittri li kienet batet lil ċertu Derek Barnes, li ittri nstabu minn oħtu fit-tliet albums tar-ritratti tagħha. L-ittri jikxfu kif hija kienet iltaqgħet ma' Barnes fil-Hotel Fenicia u minn hemm nibtet ħbiberija bejniethom. Fl-ittri Barbara semmi kemm il-ħajja politika tagħha ma kienx tħallilha ħin biżejjed biex ikunu jistgħu jqattgħu iżjed ħin flimkien. Titkellem ukoll dwar laqgħat li kellhom fejn fihom kienet tieħdu jara l-isbaħ postijiet f'pajjiżna. Fl-ewwel ittra stedditu għall-inawgurazzjoni tal-Leġiżlatura fis-sala tat-tron. It-tieni ittra batita hekk kif saret ta' Flip Barnes kien se jkollu jirritorna l-Ingilterra wara żmien stazzjonat f'pajjiżna. F'din tul ix-xewqa li fil-futur qrib terġa' żżur l-Ingilterra fil-waqt li tgħidu sabiex ma jinsijiex u jerġa' jikdbilha lura. Fl-aħħar ittra l-ex-president tirreferi għal diżgwit li kien hemm bejniethom u li kienet sorpriża li għal daqstant xorta kien reġa' batilha ittra oħra. Kienet oħd Barnes Ann Wickham li ġabet l-ittri Malta biex issib post adattat fejn jinżammu. Dawn inkitbu fl-1949 meta Barbara kellha biss 26 sena. L-ittri nnifisom jikxfu l-passjoni li kellha lejn il-politika u lejn il-pajjiż. Iżda juru wkoll parti aktar sensittiva tagħha, parti minnha li tul il-karriera politika tagħha qatt ma wriet. F'artiklu f'The Sunday Times ġi rrappurtat ukoll li waqt żjara li għamlet f'Malta, Wickham iltaqat ma' rappreżentanti mill-Università ta' Malta li bħalissa għaddejjin bil-katalogar ta' numru ta' ittru dokumenti oħra tal-ex-President u l-unika talba tagħha kienet li tkun marfa jekk jinstabux xi tweġibiet li Barnes seta' batilha lura. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.